sta għal kull ministeru li jassigura li l-fondi allokati mill-Ministeru tal-Finanzi lil kull ministeru ta' kull sena imħabbra fl-estimi tal-budget jintefqu bl-aħjar mod possibbli. Sosna dan il-Ministru Clyde Caruana f'korrespondenza f'email ma' Net News meta l-ħadd wara nofsinhar batnilu sensiela ta' domandi brabta ma' tberbi eżaġerat bil-barka tal-Ministru Clayton Bartolo. Dan kif staqsejna lil Caruana kif jiġġustifika l-ħlas ta' 120,000 euro lil preżentatur u komiku Britanniku David Walliams sabiex ippreżenta l-multa film awards ta' sentejn ilu. Matul intervista li saritlu tul il-jum tas-sibt, il-Ministru Clayton Bartolo ta' jifhem il-nefqa u l-over-budgeting f'avvenimenti brabta mal-Malta Film Commission waslu kollha kemm huma bil-barka tal-Ministru Clyde Caruana tantu hekk li skontu il-Malta Film Awards illi oriġinarjament kellhom budget allokat ta' 400,000 euro laħqu s-somma ta' 1.3 miljun euro bil-barka tal-Ministru tal-Finanzi. Kif kien 400,000? Anka ta' saħra? Le, dakka minn fejt laqt oriġinarjament. Alright. Mbagħad ikollok diskussjonijiet. Jekk inti jirnexxilek tikkonvinċi lill-finanzi illi dan il-festival tajjeb li jsir għal pajjiżna u l-pajjiż għandu xi gwaranja, il-flus jiġu. Jekk leha, il-flus ma jiġux imbagħad. Imbagħad hemmhekk ma tistax tagħmlu f'dak. Għattarġetom fuq 120,000 fuq preżentatur? Aħna nagħmlu dak kollu li hemm bżonn biex naraw li l-industrija tal-films tkompli timxi l qudiem. Alla stan staqsejni ħalli ma raġuni u tal-barka biex dan iseħħ staqsejni wkoll kemm ġie jiswa l-Mediterrani Film Festival la darba l-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo illu jwiet li se jħabbar iċ-ċifra l dawn l-aħħar 5 xhur. U finalment staqsejna lill-Ministru Caruana jekk tax il-barka tiegħu u fuq liema bażi biex il-Kummissarju tal-Films Johan Grek jingħata żieda ta' 90,000 euro għas-somma komplessiva ta' 600,000 euro f'4 snin. Bil-Ministru iweġibna lista għal-Ministeru biex jonfoq b'mod għaqli. Jumejn wara, Net News mar jistaqsi lil Clyde Caruana jekk din iż-żieda paga ta' 12,500 euro fix-xahar hix skontu l-aktar mod għaqli li jintefqu l-flus. B'Caruana iwieġeb b'mod mill-aktar skondu. Kif ktibt li inti u ġibtek jiena il-ħadd stess għedlek illi il-Ministeru tal-Finanzi jagħmel l-allokazzjoni, qed nerġa' nirrepeti dak li. Ma taħseb li huwa għaqli. Jagħti l-allokazzjoni lil kull Ministeru skont l-estimi sta mbagħad għal kull Ministeru li jara li dik l-allokazzjoni tintefa' b'mod għaqli. Ma taħseb li huwa għaqli. Ir-risposta tiegħi hija dik. Net News staqsa lil Caruana jeskludix li hemm aktar persuni fil-qalba tal-Gvern Laburista illi qed jaqilgħu dawn il-mijiet ta' eluf ta' euro fis-sena waqt li n-nies qed ħabtu wiċċhom mal-inflazzjoni bl-MBA tappella biex jieqaf jintaxxa l-għajnuna tal-kola bil-Ministru jisħaq illi hu jista' jitkellem biss għall-Ministeru tiegħu. Għandek l-MBA qed jgħidlek biex tneħħi it-taxxa minn fuq il-kola ma mbagħad fl-istess waqt għandek min qed jingħata 150,000 euro fis-sena. F'dak kollu illi nagħmel jien issa, ħanitkellem fuq dak li nagħmel jien. Fuq dak li nagħmel jien dejjem nara illi ikun hemm ekwità u fl-aħħar mill-aħħar inkun responsabbli viżavi il-finanzi tal-pajjiż. Hemm iktar nies li qed jaqalgħu daw il-flejjes. Jiena li nista' nitkellem fuq dak li jsir fil-Ministeru tiegħi. Francesco Catania, Net News.